Ir-rivista The Parliament Magazine innominat lil membru parlamentari Ewropew Laburista Alex Agius Saliba għal premju Youth Champion of the Mandate għax-xogħol siewi li wettaq matul dawn l-aħħar 5 snin biex itejjeb il-qagħda taż-żgħażagħ. Din is-sena Agius Saliba kien l-uniku membru parlamentari Ewropew Malti innominat għal premju u sar l-uniku wieħed li wkoll ġie nominat f'kull waħda mill-4 edizzjonijiet fil-leġislatura. Fl-età ta' 36 sena Agius Saliba ġie elett bħala Viċi President tal-Grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi fl-ewwel leġislatura tiegħu waqt li ġie inkluż fil-lista tal-politiko għall-iżjed deputati li għandhom jiġu segwiti. L-Ewroparlamentari Malti huwa magħruf l-iżjed għall-kampanja tiegħu biex jiġi adottat charger wieħed għall-istrumenti diġitali kollha minkejja l-oppożizzjoni ta' ġganti fis-suq fosthom il-kumpanija Apple. Fil-ġimgħat li għaddew ix-xogħol ta' Agius Saliba f'kampanja oħra biex jiġu mtejba drittijiet tal-ħaddiema ħallit ukoll il-frott tagħha hekk kif il-Kummissjoni Ewropea rikonoxxiet billi bdiet il-proċess biex timplementa l-proposta permezz ta' direttiva dwar l-hekk imsejjaħ right to disconnect. Din se tiżgura li l-ħaddiema jkunu jistgħu jirrifjutaw li jwieġbu messaġġi u telefonati relatati max-xogħol fil-ħin liberu tagħhom mingħajr il-biża' li jsofru xi riperkussjonijiet bħal diskriminazzjoni jew konsegwenzi oħrajn negattivi. L-Ewroparlamentari Malti wera l-apprezzament għal din in-nomina u qal li jħares il quddiem għall-leġislatura li ġejja għal iżjed ħidma fl-aħjar interess tal-konsumaturi Maltin, tal-vulnerabbli u tal-klassi tal-ħaddiema. Huwa ta' soddisfazzjon kbir ħafna li The Parliament Magazine għar-raba' sena konsekuttiva innominani għall-MP Awards bħala wieħed mill-aqwa Ewroparlamentari ta' din il-leġislatura fil-kategorija ta' Youth Champion of the Mandate. Dan l-award ikompli jimlieni b'aktar kuraġġ sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkompli nagħmel dak kollu li nista' biex nirrappreżentakom bl-aqwa mod possibbli hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Sa dan it-tant f'kumment fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela wkoll qal li mhuwiex sorpriż bin-nomina ta' Alex Agius Saliba għall-unur tal-Youth Champion of the Mandate meħud kont li d-dedikazzjoni persistenti tiegħu lejn il-poplu Malti u Awċi u l-pajjiż huma ta' min ifaħħarhom.